L-Awtorità tal-Ippjanar ippubblikata l-Konsultazzjoni Pubblika il-policy ġdida tal-Ippjanar tal-Pompi tal-Fjuwil. Din il-politika li qed tiġi proposta wara xhur ta' konsultazzjonijiet intensivi ma' bosta entitajiet ta' tigwida għal applikazzjonijiet ġodda ta' pompi tal-fjuwil u tipproponi evalwazzjoni ta' rilokazzjoni ta' pompi eżistenti li bħalissa qed iħallu impatt negattiv f'żoni urbani. La darba tiġi approvata, din il-politika se tieħu post il-policy approvata fl-2015. Ir-rilokazzjoni tal-pompi tal-fjuwil jistgħu jsiru f'żoni industrijali, f'siti ta' intrapriżi kemm żgħar u anki medji jew f'żoni miftuħa li jintużaw għal ħażna. Tistipula wkoll li l-ebda pompa ma tista' tinbena f'żoni residenzjali jew f'żoni ta' konservazzjoni urbana. L-Awtorità qalet li tista' tikkunsidra wkoll applikazzjonijiet fuq art diġà mittiefsa f'żoni barra limitu tal-iżvilupp li mhix agrikola. Qalet li dawn is-siti jistgħu jiġu biss ikkunsidrati f'każ li l-benefiċċju ambjentali jkun aktar wiesa' u l-iżvilupp ikun kompatibbli mal-kuntest taż-żona. F'dawn il-każijiet, il-pompa ma tistax tkun ikbar minn 1000 metru kwadru. Il-policy tippermetti li jsir titjib minn pompi tal-fjuwil eżistenti u f'każ li l-pompa tinsab fuq diżett, l-iżvilupp ma jistax ikun ikbar mid-daqs preżenti jew l-1000 metru kwadru. L-Awtorità żiedet tgħid li pompi eżistenti li mhux ta' periklu għal terzi ma jistgħux jiġu rilokati u dan japplika wkoll għal pompi li qegħdin parzjalment jew kollha kemm huma f'żoni barra mill-limitu tal-iżvilupp. Il-policy l-ġdida tobbliga wkoll lis-sidin biex ireġgħu is-sita li kien f'każ li ma jintużax għal 3 snin konsekuttivi. Il-konsultazzjoni talaq fl-14 ta' Ġunju u s-sottomissjonijiet jistgħu jinbagħtu fuq l-email tal-Awtorità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.